Il-Gvern nieda konsultazzjoni pubblika dwar regolamenti ġodda l-użu tal-ilma tal-pjan sabiex jiddaħħlu miżuri ambjentali għal ħarsien ta' dan ir-riżors naturali importanti. Dan tħabbar waqt laqa mal-ġurnalisti fil-preżenza tal-Ministri Mirjam Dalli u Anton Refalo li huma responsabbli minn dan il-qasam fejn ġie spjegat li l-Green Paper li tixpruna din il-konsultazzjoni tisħaq fuq l-importanza tal-ilma tal-pjan għas-settur agrikolu. Primarjament din tipproponi li l-bdiewa f'Malta u Għawdex jibqgħu jirċievu l-ilma meħtieġ għat-tisqija mingħajr ħlas sakemm ma jkunx hemm ħelam. Fl-istess waqt ġie propost li jkun hemm tariffi għal dawk li jtellgħu l-ilma tal-pjan għall-użu kummerċjali jew domestiku sabiex jiġi skoraġġut l-użu mhux sostenibbli ta' dan ir-riżors. Ingħataw ukoll dettalji dwar ir-regolamenti li qed jiġu proposti minn uffiċjali tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, l-Awtorità Maltija għar-Riżorsi u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li wkoll għenu fit-tfassil tal-Green Paper. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli spjegat li l-viżjoni tal-Gvern hi li jpoġġi l-estrazzjoni tal-ilma fuq binarji sostenibbli. Sostniet li prinċipju ewlieni li tħaddan huwa li ma jinħolqux biżijiet tas-settur agrikolu biex bekk l-operatur tas-settur agrikolu li bħalissa juża l-ilma tal-pjan ser jibqa' jkollu kwota tilma bla ħlas. Spjegat ukoll li biex ikomplu jiġu inċentivati prattiċi sostenibbli qed jiġi propost li dawk l-intrapriżi li jwettqu l-miżuri kollha identifikati fl-audits jingħataw skont ta' 25% fuq il-kont tal-estrazzjoni tal-ilma tagħhom. Filwaqt li nnota kif kważi 80% tal-użu privat tal-ilma tal-pjan huwa fil-qasam agrikolu, il-Ministru Anton Refalo qal li dan huwa eżerċizzju ieħor li bih il-Gvern qed juri li filwaqt li jisma' jaġixxi. Sostna li din il-Green Paper tipproponi triq il-qudiem għall-użu ta' din ir-riżorsa primarjament mill-bdiewa Maltin u Għawċin. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-EWA Manuel Sapjano qal li bit-tarif li se jinġabar waqt il-konsultazzjoni, il-Gvern ser ikun f'pożizzjoni li abbozza avviż legali li jirregola l-proċess tal-estrazzjoni tal-ilma tal-pjan, inkluż tariffa li tinkoraġġixxi l-użu effiċjenti ta' dan l-ilma. Il-Green Paper dwar ir-regolament tal-estrazzjoni tal-ilma tal-pjan tista' tinkiseb mis-siti era.org.mt u konsultazzjoni.gov.mt. Il-konsultazzjoni pubblika se tibqa' miftuħa sa nhar il-Ħamis 18 ta' Jannar 2024.